Appuntament annwali s-sibt 17 ta' Wissu kif il-lokalità tal-Mellieħa tilqa' Summer Night Market lejla maġika munija b'mużika, kant, divertiment tal-familja kollha, artiġanat, ikel u xorb. Net News kellem mas-sindku tal-Mellieħa Gabriel Mikanle fejn spjega li din se tkun organizzata minn Eco Market Malta bil-Kunsill Lokali Mellieħa jappoġġja din il-lejla mill-isbaħ f'Misraħ il-Parroċċa. Tinkoraġġixxi dawk il-ħwienet li jipprattikaw il-kunċett ta' sostenibilità. Hija serata miftuħa l-familja kollha ħatkun qed issir fil-Misraħ il-Parroċċa il-Mellieħa, ħajkun hemm serje ta' stalls illi se jkunu qed jippromovu prodotti lokali u ovvjament sintendi prodotti magħmula boċċetti riċiklati. Matul din is-serata se jkunu qed jippromovu b'mod partikolari s-sostenibilità dan kollu b'differenza u divertiment garantit tal-familja kollha. Gabriel Mikanle insista dwar l-importanza li tinħoloq aktar kuxjenza biex il-familji Maltin u Għawċin komplu jaħdmu l-kull flimkien favur pajjiż aktar eco-friendly għaliex kull ħidma żgħira kemm tkun żgħira ċertament li tagħmel differenza għal uliedna u li tulidna. L-għan ewlieni hu illi noħolqu aktar kuxjenza biex kemm il-ġenerazzjoni attwali iżda dik futura tgawdi minn ambjent san u prattiċi ta' sostenibilità. Illum nafu l-impatt ta' tibdil fil-klima x'qed iħalli u għal daqstant tibdil iż-żgħar kuljum nistgħu nagħmlu differenza kbira mhux biss għalina għall-preżent iżda anke għal dak il-futur. U għatem jgħid li l-Kunsill Lokali tal-Mellieħa ċertament se jkun dejjem qed jappoġġja attivitajiet bħal dawn li edukaw u jagħtu pjattaforma għal kawżi ġusti għal ġid ta' kulħadd.